recognize you anymore. It's like you disappeared when you let me go. I thought we could be forevermore. Mela jiena Klinsmann, mużiċist, kantant, music producer. That's all about me really. Ili fix-xena mużikali għal dal-aħħar 23 sena. Kelli ħafna diski, però naħseb li iktar tnejn li nista' ngħid huwa l-ewwel song li nista' bdiet il-karriera tiegħi li kienet She Gives Me Wings u l-aħħar song li għadni kemm noħroġ li ġib l-isem ta' Survivor. Ma Survivor titratta bażikament fuq dak kollu l-ostakli kollha li ntaqgħu fihom fil-ħajja, hemm li inti no matter what tibqa' għaddej u dejjem temmen fik innifsek, dejjem taħseb fil-pożittiv. Mela, naħseb il-parir tiegħi għal dak kollha li forsi għadhom jibdew fix-xena mużikali huwa li dejjem għandek temmen fik innifsek għal xiex għax inti jekk għandek xi ħaġa li krejajt inti jew forsi għandek passjoni għaliha, dejjem għagħti l-100% tiegħek u hemmen fik innifsek. L-affarijiet li jinspirawni huma diversi ħanejtek, però naħseb l-iktar affarijiet li jgħinuni nikteb fuqhom huwa l-affarijiet li nintaqgħu magħhom matul il-ġurnata fil-ħajja tagħna, esperjenzi li inti jkollok u sitwazzjonijiet li jiena kemm jista' jkun meta nkun qed nikteb il-mużika tiegħi nużagħhom biex inkun nista' nikteb is-songs oriġinali tiegħi. Mela, pjanijiet tal-futur di Survivor kienet l-ewwel song minn proġett kbir li naħdem fuq għal dal-aħħar 3 snin. Għandi ħafna songs ġejjin, so stay tuned. Ftit mill-events li nista' nsemmi li ħankunu qegħdin nieħdu sehem fihom u wieħed minnhom huwa l-Farsons Beer Festival. Dak jsir fil-26 July, ħankunu qegħdin jiena flimkien mal-band tiegħi u għandna diversi affarijiet pjanati fi show li ħankunu għedin n-wetu. So, narawkom.